Il-Gvern qed jiftaħar illi bil-ġbir tal-Borża l-Bajda qed jissepara mal-100 tunnellata ta' skart organiku kuljum, iżda ftit li xejn tagħna informazzjoni dwar x'qed isir b'dan l-iskart u fejn qed jispiċċa. NetNews illum jinsab f'pożizzjoni li jikkonferma li ammont konsiderevoli ta' boros bl-iskart organiku qed jitħaltu mal-Borża s-Sewda, b'konsegwenza li dan l-iskart li jiġi separat mill-familji xorta qed jispiċċa jitħallat meta jinġabar fil-lokalitajiet. Każ klassiku seħħ illum f'Ħażebbuġ. Dan ir-ritratt partikolari ittieħed tal-ħabta tal-11 ta' filgħodu. Raġel residenti fiż-żona ta' Ħalmula qalilna rajthom jien bajnejja ħaltu l-boros meta aħna nagħmlu sagrifiċċju nisseparaw. Fatt li ġie konfermat ukoll mis-Sindku Laburista tal-lokal Sara Ġus permezz ta' post li tefet fuq Facebook fejn qalet illi l-boros inġabru flimkien għax kienu n-nies illi ħarġuhom tard. Iżda s-sorsi tagħna kkonfermaw li l-istess sitwazzjoni qed tiġri f'diversi rħula oħrajn, allegatament fuq struzzjonijiet tal-Waste Serve lil kolletturi. Il-ġimgħa li għaddiet l-eks-sindku ta' Ħażebbuġ kien kiteb mod ċar ħafna illi hemm nuqqasijiet kbar fil-mod kif qed jinġabar l-iskart u li għal xejn l-awtoritajiet waħlu fir-residenti. Bosta residenti minn irħula varji stqarrew magħna illi dan kollu jixet il-fjask tal-iskema maġla li introduċa l-Gvern bla ebda konsultazzjoni mal-kunsilli lokali. Problemi simili fil-ġbir tal-iskart ġew rapportati f'Raħal Ġdid, ir-Rabat, il-Belt u Marsa Skala. Nies fil-Gżira u anke b'Riżebbuġa wkoll ikkonfermaw li l-iskart isseparat qed jitħallat flimkien. Filwaqt li persuna kitbet fuq Facebook din hi Malta Kosmopolitana.